estensjoni ta' Lukanda bi fl livell set stilel Lukanda ġdida, kazino u ċentru għal konferenzi. Dawn jamlu investimenta ma' madwar 30 miljon euro mill kumpanija Eden Leisure Group, investiment li issa u l-ħajja. Fil-fatt il-ġimma fil-ħaxija sariftuħu uffiċjali ta' kazino Malta li sewa 12 miljon euro. Kazino li kien deskrit pala ġojjel u jħed blivelli li huma l la fl-Europa. Meta attenda din l-inaugurazzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat qar li dan l-investiment huwa vot ta' konfidenza ieħor fl-ekonomija Maltija li kif stqarru l-proprjetar jistess issa laħqet livelli rekord. Sqar li huwa frotta deċiżjoni ta', -de ta l-in li proġetti bħal dawn qed isiru realtà u riżultat qed ikun wieħed li gawdi minnu l-poplu. Fil-fatt l-investiment f'dan il-kazinu ħoloq madwar 200 impjek full-time, 150 aktar minn dak miftijem meta natat il-licenzja. Il-ċermen ta' Eden Leisure Group ijen deċesari fakka li permessa dan l-investiment Malta sert tkompli zid il-popolarita taħħa fis settur tal-gaming. L-antana u għalli kun kazino li jati servizz ta' ja pal klienti u jkunem u koll l-entertainment. Għalu kol l-kazino sejn biex jitkattar tipi ta' turizmu, għassajn ġibu f-Malta diversi kompetizjoni tal-poker, fostom u jħed fizz mill-ġej parteċipant kompetizzjonijiet li se siru Malta u koll għalli xiet meċċiet għal post involvi esperti fil-settur minn barra minn Il-management li pers li aħna man esperienza fil-kazinoz ġibna kumpanija minn barra l-Olympic Entertainment Group mill estonja li huma immeċċu ħafna kazinoz fil-Europa. Inta ċesre faħħar bla l-Mizuri u l-letitudni ta' pro-business li għet dan il-gvern.